Sireten jien offrilek il-ġisem u d-dem, il-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-aziz Sidna Ġesu Kristu bit-pattijat nubit tana u ta' dinja kollha. Passjoni għaxa tiegħu ħenna lina għad-dinja kollha. Ġej il-passjoni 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 għaxa tiegħu ħenna lina għad-dinja kollha. Il-passjoni ħarxa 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 tiegħu ħenna lina għad-dinja kollha. Sireten jien offrilek il-ġisem u d-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-aziz Sidna Ġesu Kristu bit-pattijat nubit tana u tad-dinja kollha. Passjoni għaxa tiegħu ħenna lina għad-dinja kollha. Ġej il-passjoni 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 għaxa tiegħu ħenna lina għad-dinja kollha. Il-passjoni ħarxa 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 tiegħu ħenna lina